Fis-seduta parlamentari ta' 2 filgħaxija, id-deputat indipendenti Jeffrey Policino Orlando ippreżenta fil-Parlament petizzjoni ta' madwar 3000 firma kontra l-privatizzazzjoni tal-car parks. Fl-istess jum li Jeffrey Policino Orlando ppreżenta din il-petizzjoni, il-kandidat nazzjonalista u lit il-leminija tal-Ministru Austin Gatt, Manuel Delia, iddeskriva l-petizzjonijiet bħala ideat stalinisti. Il-petizzjoni di l-idea stalinista li ġiet mill-art u mill-grassroots, di minnu ġej. F'kummenti ma' One News, deputat indipendenti Jeffrey Policino Orlando irreaġixxa b'dan il-mod għal din id-dikjerazzjoni ta' Manuel Delia. Naħseb pjuttost hija sitwazzjoni stalinista fejn kollok uffiċjal f'Ministeru li kien inkarigat mis-suppost riforma ta' trasport pubbliku li wassal għal falliment totali fis-sistema ta' trasport pubbliku, xorta jibqa' jżomm l-istess pożizzjoni li hija stalinizmu. Ma' One News, Policino Orlando qal li d-dikjerazzjoni ta' Manuel Delia tkompli tikkonferma li l-arroganza qed tgħaddi mingħand persuna għall-oħra. Naħseb l-arroganza apparentement trabs off.